Il-Kumitat tal-Parlament dwar il-problema ta' trap iswed twaqqaf is-sena li għaddiet. Madanakollu kemm il-mwaqqaf iltaqa' biss darba. Il-ħamis filgħodu l-membri Laburisti fuq dan il-Kumitat Leo Brinkatu Joe Mizzi kitbu lill-Speaker tal-Parlament Michael Frendo biex jesprimu tħassib tagħhom dwar il-fatt li huma saru jafu mill-mezzi tax-xandir bl-aħħar studju li kienu pubblikati iktar kmieni din il-ġimgħa dwar il-problema ta' trap iswed. Saħħu li dan ir-rapport fl-ebda ħin ma ġie ppreżentat lilhom bħala membri ta' dan il-Kumitat. Brinkatu Mizzi qalu li meta f'Ġunju li għadda irċevew l-aħħar setta dokumenti dwar il-problema ta' trap iswed, l-aħħar studju ma kienx ma' dawn id-dokumenti minkejja illi kien ilu lest sa minn Marzu li għadda. Id-deputati Laburisti żiedu li għalhekk it-tħassib tagħhom huwa aktar minn ġustifikat. Fuq il-bażi ta' dan u fuq il-bażi tal-konklużjonijiet li wasal għalihom l-aħħar studju, Brinkatu Mizzi talbu lill-Speaker biex ilaqqa fl-iqsar żmien possibbli il-Kumitat tal-Parlament dwar il-problema ta' trap iswed u dan bilan li jkunu diskussa l-aħħar żviluppi.